Il-ministri fil-kabinet ta' Roberta Belan xeraġuni għetib għawskom di ferm biex u dwar Jason Farrugia, l-eks kap tal-Customer Care tal-eks ministru Konrad Mitzi, il-li jissa jinsab impiegat mal ministru fl fl-uffiċu prim ministru Karmelo Abela. Farrugia sar min minn dawk il-li pappija taħt il-lejber meta ta' Konrad Mitzi kien ingagġaħan l-ewel darba mal gvern fejn Farrugia kien ġi sekondat mill korp tal-Pulizija sabiex jaħdem għall-ex ministru u ek-star kandidat Laburista. Min hemm Jason Farrugia il li nżamf positions of trust mal-Gvern il kol kemm huma imħallas minn fuq it tal-poplu. U wara li net news staqsa l ministru Karmelo Abela dwaru b'reazzjoni tiegħu kienet waħda li bost analisti politiċi ma setgħux jispjegaw. Jason Farrugia x'kuntratti u konsulenzi Jason Farrugia l Jason Farrugia, ma tafx minu? Taf minu Jason Farrugia. Ej, dipendi għal-minetta ġi Persona li għandu konsulenzi u kontratti, għandek xie persona li mija għandu u inti għandek mija u kontratti u konsulenzi. Fil-ministeru tijaj, t-referi ġviri. Inti. Fil-ministeru tijaj, Malgve? Le, le, Jason Farrugia għandu kontratti mija, pero l-aktar detta li mandiċ id-dettali għonek. Net News staqsa l-Ministru Mirjam Dalli li tafx l-Jason Farruġa. Aktar u aktar minn ħabba l-fat li kienet taħdem ma' Konrad Mitzi fl qel tal-iskandlu tal-Panama Papers. min wieħed jinnota li malli sarit mistoqsija sempliċi dwar Farruġa. L-ewel marret fuq id-defensiva un baħt ma kellix triq oħra li fil-li t-konferma isso wa maruf. Jason Farruġa ta' ministru. Jason Farruġa, Iva, nafu għalix kont naraħu kol fis-snin passati. Ta' kont taħdem ma konred mizzijiet nifem. Jason Farrugia kont naraf numru ta' attivitajiet. Sosija jek taħsibx li l-gvern ta' Roberta Bela jt jimxib governanza tajba billi jati aktar minn impieg wieħed li l-personi mħalsa li l mittaxi tal-poflu Hija għazlet li ma t-kommentax dwar dan u minn flok ba' d-deja bin narrativa ta' attakki partiġani. Għadana kollu, meta kienet mistoqsija, kux normali li ministru ma jkollux ta' xol jahdem person of trust ma'l ministeru tijaw. Il-Prem-ministru jaf li għandek il-dan il-persuna. Ismani, jem procedura ta' kif dawn il-persuni jena taw, il-kontratti, u l-proċedura sa' fejna fjena, ġit segwita dejjem. il-Prem-ministru għatma sa' sik fuq u jow jow inti kellek tiħu permess minandu biex biex id-dahlu il procedura tezisti, ma nimmaġinax li l prim Ministru juqt jitħol fijom, però n-proċedura stabilita li meta jikunem talba għal persuna li jikunem zon li jina ta' xi forma ta' konsulenza, jow kontrat, whatever xiku, tiġi segwita dik il-proċedura li għand li f'dal kas bħal f'kull kas jihor tkun segwita, ma nimmaġinax li jitħol fijom il prim Ministru, pero un proċedura stabilita. Mirjim Dalli, visibilment skomda, far fritta fuq il-kollega taħħa. Ma jgħamil Jason Farrugia, xħet li li taħ? Ma nafx, jina man minix għet lil impiega Jason Farrugia, staqsil il-mina ti impiega li Jason Farrugia. Francesco Catania, Net News.